Perché per alto sì, viva la donna per grazia! Perché viva la donna per grazia!
nitolbu flimkien. L-aħħar il-ġdid ta' il-kompagnia u bil-istatwali ta' Madonna ta' Grazja din il-ġurnata għażiża tal-Knisja tagħha. Ejjew nħarsu lejn l-istatwali tagħha perswas li l-ġokieta tina l-barka tagħhom, il-barka li tixtieqna u li qed waħda minnha nkunu ta' Ġesu. L-aħħar il-ferħ ta' Alla huwa Marija biex permezz tagħha Sidna Ġesu Kristu seta isir bniedem bħalna. U dal-għodu din il-lixka tagħna, dal-għodu dan il-kellejminax tagħna wara ġdija tal-Madonna tal-Grazzja, żgur il-ferħ tagħna huwa l-ferħ ta' Alla. U din l-għażla li għamilna dal-għodu biex ikunu flimkien u nimxu wara Marija. Jalla Marija Santissima, kompli tkun magħna. Jalla Marija Santissima, inkomplu nasluha fil-ħajja tagħna bħala l-om ta' kull wieħed waħda minnha. Ejjew nsibu fiha hom li tuħu ħsiebna, li tipproteġina, li l-intenzjoni tagħha, l-imħabba tagħha hija li law inti nkunu ta' bina Ġesu, nkunu insara skont il-qalb tal-Mulej Ġesu. Il-pellegrinaġġ tal-mutur tal-għodu huwa pellegrinaġġ li aħna għażilna lil Marija sabiex tkun magħna fil-mixja tal-ħajja, fil-pellegrinaġġ tal-ħajja. Ejjew ma naqtaw qalbna qatt inħarsu lejha, inħarsu lejn għajnejha u nħalluha twassalna għandna Ġesu. Ejjew flimkien ħanagħmlu talba lil Marija Santissima u nseħħula bit-talba tal-Anġelus. L-Anġlu Alla ħabbar lil Marija. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost il-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għamliju għaddejja tal-mulej. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost il-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Tiġi salnate, ikun dak li trid kif is-sema illa fl-art. Isliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missier, con il-bidel mill-Spiritu Santu. Għatijom il-mulej l-istrieħ ta' dejjem, jistruwa fil-paċi. Kif għandna l-ħarsatana fuq is-Santwarju Donna Marija. Ejjew strument ta' skiet, impoġġu fiħdana l-familji tagħna, impoġġu fiħdana il-Knisja u s-soċjetà tagħna. Ejjew strument ta' skiet, impoġġu fiħdejn Marija l-membri tal-familja tagħna. Impoġġuhom taħt il-ħarsin tagħha. Aħna nistennula fil-kien u b'vuċi waħda, skema lik sultana, onta l-ħina. Lopolino għaddistom mallar. Marija għom il-familji, titlob għalina, Marija għom il-sacerdoti, Marija għom tal-Grazzja. Flimkien u b'vuċi waħda, viva il-Madonna tal-Grazzja! L-għawan il-familkom il-lejla tuħana, fil-seba l-istwal ta' flasġija, għal-produzzjoni, kif ukoll għal-ħruġ tal-Istatu tal-Madonna tal-Grazzja mill-Santwarju u fil-bidu tal-proċessjoni nitolbu fl-imkien talba tal-Rosarju. Nistieden il-kulħadd biex jingħaqad magħna f'din il-festa sabiħa, f'din il-festa qaddisa, f'din il-festa nisranija ġieli il-Madonna tal-Grazzja. Jew ikunu fl-imkien fit-tal u nħalluha kull lozza tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minnha. Mill-ġdid biex nirringrazzja lil kulħadd, jalla inkomplu nimxu għal kolleġi suma naqtaw ħajta ħafna s-sojer fis-sakramenti tal-ħrar u tal-Eukaristija mod speċjali fil-Kuddisa tal-ħar. Grazzi minn qalb il-kulħadd illi b'ximotru għalen biex tagħmel pellegrinaġġ kulluhet għal-bis biex kun pellegrinaġġ bejn il-kumplajn l-kulluhet waħda hija minna biex nagħmlu l-għażla ta' Marija. Flimkien bil-qalb il-ġdid, viva il-Madonna tal-Grazzja! Il-mulej ma'kom, il-barikom Alla li jista kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Issa ħanizdu ma'kom ħalli nitbirku kollha fil-waqt li nħalli bidejn sendri ħatarti il-messaġġ tagħha. Grazzi li ġitu l-kulħadd, viva il-Madonna tal-Grazzja!
tkun okkażjoni li fija aħna li ħadna sehem dan il-pellegrinaġġ, aħna li dalgħodu għamilna l-għażla ta' Marija li għażilna lilha biex imxejna wara l-ġbija tagħha biex inħallu lilha fil-mixja fil-pellegrinaġġ ta' ħajjitna twassalna għandina Ġesu. Il-fer ta' Alla kien li għażel il-Marija biex tkun l-om ta' ibnu Ġesu u l-om ta' kull wieħed waħda minnha. Perkejju fil-ħajja tagħna, fl-esperjenzi li ngħaddu minnhom, fl-esperjenzi sbieħ, fl-esperjenzi diffiċli tal-ħajja tagħna, li kompli kollha fiduċja f'Marija. U Marija il-ferħ tagħha, il-kuntentizza tagħha hija li jew inti nażlu lil Ġesu. U li nażlu lil Ġesu jfisser li konna l-qalbna il-kelma tiegħu, li konna l-qalbna s-sakramenti tal-grar, li konna l-qalbna il-qudisa tal-ħadd, l-Ewkaristija, li konna l-qalbna il-familja ta' Alla li hija l-Knisja. Jalla il-Madonna tal-Grazzja. Tejna biex narfu li aħna l-kollu lieta u lieta l-istessom, allura aħwa ta' xulxin. Kettew għalit il-ġurnata għaziza, li l-mixja li għalina fil-kieta tal-pellegrinaġġ. Ikompli jgħinna sabiex fil-ħajja tagħna nżommu Marija li tħarisna, li tħobbna, li takkumpanjana sabiex nimxu wara bina Ġesu. Ejja nitolbu fl-imkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-Anġlu Alla ħabbar lil-Marija. Islim għalik Marija bil-grazzja minnija lil-Mulejnija. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għamnien il-għaddeja tal-Mulej. Islim għalik Marija bil-grazzja minnija lil-Mulejnija. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. U li tantalla sar bniedem. Islim għalik Marija bil-grazzja minnija l-Mulejnija. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. San Giuseppe Alzafia, għatija u għalej l-Ispiritu ta' dejjem. Nistriuma fil-paċi. Nidolbu skont il-fema tal-Papa u tal-Ispirit tagħna. Issirna li jinti fisna li jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li tridit kif is-sema qiegħda fl-ard. Islim għalik Marija bil-grazzja minnija l-Mulejnija. Imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fl-imkienu bil-qalbu bil-raġun, viva il-Madonna tal-Grazzja! Maria Maria proclamamento della Bessosa della Madonna. Mi seguito con lei, fissata la strada per la via, il giallo del santuario, il Dio della Madonna della Grazia, ho visto che quello della conclusione non c'è più in piedi, il Dio della Madonna della Grazia, ho lei portato per Rosario. E io ho portato per Rosario che questa tana mi tolgo al famiglia tana, mi tolgo al Cristi a Malta e mi tolgo al parroccia tana. Perché il malo di Maria, proprio può salvare anche per Gesù, non voglio a quell'uomo, proprio lui è tua Madonna. Perché viva e Madonna della Grazia!
jipprova jagħmel pellegrinaġġ Marja jkun seħħa għal versi ta' mostati imma jipprova jagħmel pellegrinaġġ Marja. Naħseb ma' oġġetti bambina. Ningrazzja wkoll il-Gruppi Ċimosma għamel tal-pellegrinaġġ li jkun possibbli. Imma l-parċettiva hija intkom iċ-ċiklisti. Proset! Il-Mulej Ma'kom, il-Ġedekkom Alla li jistapellem, il-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Viva il-Madonna tal-Grazia!